Sa Settembru ta' din is-sena l-att ta' dawk li għadu f'akkomodazzjoni turistika f'pajjiżna kienu ta' iżjed minn 1,300,000. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li juraw li kien hemm żieda ta' kważi 700,000 persuna meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li l-att ta' dawk li għadu f'akkomodazzjoni turistika fl-ewwel 9 xhur tas-sena kien jilħaq kważi l-ammont ta' dawk tal-ewwel 9 xhur tal-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija. In-numru ta' nies li għadu f'akkomodazzjoni turistika fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena li qegħdin fiha kien kważi ta' 200,000 inqas mill-ewwel 9 xhur tas-sena ta' qabel il-pandemija. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ l-aktar akkomodazzjonijiet fejn marru in-nies kienu lukandi ta' 4 stilel li fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena kienu jammontaw għal kważi 600,000 ruħ. Wara jsegwu l-lukandi ta' 3 stilel li fihom marru aktar minn 320,000 persuna u wara l-lukandi ta' 5 stilel li jilħqu kważi il-kwart ta' miljun ruħ. Ħareġ ukoll li l-attarjieli imqattajn kien ta' iżjed minn 6,200,000 lejl, dan ifisser żieda ta' iżjed minn 3,100,000 lejl.